L-għodwa tajba. Nilqakom mal-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof tal-Xikluna. Illum, il-25 ta' Novembru, il-Knisja tfakkar il-ħajja ta' Santa Katarina tal-Ixandra fl-Eġittu. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu qegħdin infakru lil Quddiesa li fil-Gżejjer tagħna ħallit marka importanti ħafna, Santa Katerina Verġini u Martri. L-istorja tagħha toħodna fis-sena 305 f'Alessandrija tal-Eġittu. Hija Quddiesa Eġizzjana. Il-fdajli tagħha għadhom miqjuma sal-lum mhux il-bogħod mill-muntanja ta' Sinaj jew inkella ġebel Musa fil-monasteru iddedikat lilha, il-monasteru ta' Santa Katerina, li huwa mibni wkoll fit-tarf ta' muntanja id-dedikata lilu wkoll ġebel Katerina. Katerina skont it-tradizzjoni qawwija kienet tfajla sabiħa minn familja nobbli li saret nisranija u meta fit-sena 305 Massiminu Dajja żar lil Alessandrija tal-Eġittu biex jieħu kmand u rid jagħmel festi kbar u jagħmel ħafna sagrifiċċji lill-allat tal-ġebel, tal-bronż, tal-irħam, allat li la jisemgħu, la jifhmu laqas jitkellmu. Katerina rrifjutat u pprova jipperswadiha, kien ammiratur kbir tal-intelligenza mhux biss isbuħija, imma l-intelligenza ta' din it-tfajla. It-tradizzjoni tgħidilna li qabbat filosofi ta' żmien, ir-retori kienu jgħidulhom biex jippruvaw jipperswaduha, imma hi pperswadithom u rridu jitgħamdu. Massiminu Dajja ma tantx ħabb pjaċir, allura ordna li nqatlu huma dawn l-imberkin filosofi u pprova jisseduċiha billi ħajjarat iż-żewġu u rrifjutat ukoll u kkundanna għal pwini ħorox. Waħda mit-tradizzjonijiet qawwija tgħid li kkundanna li titqatta biċċiet brota bil-skiken li infaqat u allura mbagħad iddeċidew li jaqtgħu la rasa. Katerina isimha tfisser mara safja. Aħna inqimuha f'diversi parroċċi, il-parroċċa ta' Żurriq, ta' Żejtun, tant knejjes oħra madwar il-Gżejjer Maltin, tant altari, tant devozzjoni leha, din il-Quddiesa mill-Orjent li mmarkat ħafna it-territorju tagħna. U aħna inqimuha mhux biss bħala verġni u martri, imma wkoll patruna tal-filosofi, ta' dawk li il-fidi tagħhom Ġesu mhix kontra r-raġuni, anzi jużaw ir-raġuni biex jispjegaw kemm hu raġonevoli li temmen f'Ġesu u kemm hu bluha li temmen fl-allat tal-ġebel, tal-ħaxix, tal-injam, tal-bronż, tad-deb u tal-fidda. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Santa Katerina biex il-mulej inaddafna mill-idoli fil-ħajja tagħna u fl-istess ħin idawwa lil moħħ tagħna biex nifhmu kemm hu għaqli u għaref li aħna nimxu warah. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti mlejt kotra ta' doni mis-sema lill-Verġni Santa Katerina. Ħeġġiġna hawn fl-ard bil-virtujiet tagħha biex nitennew magħha fil-erf ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan
flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, saħna kbira fuqhom, xi rġiel ġrew flimkien għal ħdejn Daniel u sabuh jitlob u jfaħħar lill-Alla tiegħu. Bla telf ta' żmien resqu quddiem is-sultan ifakkruh fl-interdett u qalulu: Sultan, mhux int kont li ffirmajt id-digriet biex jekk xi ħadd fi żmien 30 jum jitlob lil xi alla jew lil bniedem ieħor ħliefek jixħtuh fil-ħofra tal-iljuni? U s-sultan wieġeb: l-ordni għadu sħiħ, skont il-liġi tal-poplu tal-Medja u tal-Persja li ma tistax titħassar. Imbagħad qalu lis-sultan: dan Daniel wieħed mill-itturufnati Lut li la ta' kastijek, sultan, u lanqas tad-digriet iffirmat minnek għax baqa' jitlob 3 darbiet kuljum. Is-sultan sewwet qalbu ħafna meta sema dan u għamel il-ħsieb li jeħles lil Daniel. Sanżul ix-xemx kien għadu jħabbel moħħu biex jara kif jeħilsu. Imma dawk l-irġiel marru jiġru b'saħħna fuqhom flimkien għalant is-sultan u qalulu: kun naf, sultan, li skont il-liġi tal-poplu tal-Medja u tal-Persja ebda digriet jew ordni ma jista' jitbiddel jekk ikun sar mis-sultan. Imbagħad is-sultan tal-ordni biex iġibu lil Daniel u tefawh fil-ħofra tal-iljuni. U s-sultan qabad u qal lil Daniel: ħajjeħilsek Alla tiegħek li lilu dejjem taqdi. Resqu ġebla għeduha mad-daħla tal-ħofra u s-sultan għamel fuqha marka bis-siġil tiegħu u s-siġilli tal-gbarat tiegħu ħalli ma jinbidel xejn minn dak li hu ddeċieda fuq Daniel. Imbagħad is-sultan tellaq lejn il-palazz tiegħu u l-lejl għaddih sajjem u n-nas ħarab minn xfar għajnejh, imma ma ġabulu l-ħadd biex iderrilu. Filgħodu s-sultan qam kmieni mas-sebħ u ħaffef u mar lejn il-ħofra tal-iljuni. Kif wasal ħdejn il-ħofra, s-sultan sejjaħ lil Daniel bleħen imnikket u qallu: Daniel, għaddejta Alla l-ħaj, kellu l-ħila jeħilsek mill-iljuni dak Alla li lilu dejjem taqdi? U Daniel wieġeb lis-sultan: Jalla tgħix għal dejjem, sultan. Alla tiegħi bat l-anġelu tiegħu jalaq l-iljuni biex ma jagħmlu li xejn, għax hu sab li jien kont blaħtija, mhux biss qudiemu iżda wkoll quddiemek, sultan, għax jien m'għamilt xejn ħażin. Is-sultan feraħ ħafna b'dan u ordna li tellaw lil Daniel mill-ħofra. Tellaw lil Daniel mill-ħofra u sabu li ma kienet ġratlu ebda ħsara għaliex hu kien it-tama f'Alla tiegħu. Imbagħad, bl-ordni tas-sultan, qabdu lil dawk l-irġiel li gidbu fuq Daniel u xeħtuhom fil-ħofra. Lilhom, lil uliedhom u lin-nisa tagħhom. U lanqas biss laħqu messew il-qiegħ tal-ħofra li l-iljuni ma farkulhomx qadamhom. Mbagħad is-sultan Darju kiteb lil kull poplu u ġen sulsien li jagħmru fuq l-art kollha u qalilhom: Sliem bil-kotra għalikom. Qiegħed nagħmel dat digriet biex fl-art kollha li fuqha jiena nsaltan kulħadd għandu jibża u jitriet quddiem Alla ta' Daniel għaliex hu Alla l-ħaj ta' dejjem li s-saltna tiegħu ma tinqeritx u l-ħakma tiegħu iddum sal-aħħar, minnu il-ħelsien u s-salvazzjoni u jagħmel il-miraklu u l-ġubijiet fis-sema u fl-art. Kienu li ħeles il-Daniel mill-iljuni. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien: faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku nida u borra lil-mulej, birku silġ u bart lil-mulej, flimkien: faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku ġlata u silġ il-mulej, birku il-jili u ġranet il-mulej, flimkien: faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku dawl u dlam lil-mulej, birku beraq u sħab lil-mulej, flimkien: faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Ħadd birek l-art il-mulej, ħadd faħru tollih fuq kollox għal dejjem, flimkien:
faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Meta mbagħad taraw lil Ġerusalemm magħluqa minn kull kiel bl-eżerċti, tkunu tafu li l-qerda tagħha tkun waslet. Ħajjaħarbu mbagħad lejn il-muntanji dawk li jkunu fil-Lodija u jitbedu minna dawk li jkunu ġo nofsa. U ma jerġgħux lura fiha dawk li jkunu fir-raba. Għax dawk ikunu jiem il-kastik li fihom iseħħ kull ma kien hemm miktub. Jaħasra l-jom in-nisa li f'dawk il-jiem ikunu tqal jew irreddu. Għax hemm kbir jaqafu l-pajjiż u korla fuq dan il-poplu. In-nies jaqgħu taħt il-qilla tas-sejf u jittieħdu l-sira fost il-pagani kollha. U Ġerusalemm tibqa' tintrifes taħt saqajn il-ġnus sa ma jkun għadda żmien il-ġnus. U jkun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art qalbhom ittaqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba il-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'kien ikun ġej fuq id-dinja. Għax il-qawwiet tas-sema jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħaba, b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu qawwu qalbkom u erfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju. Anke f'dan il-Vanġelu mill-kap 21 ta' San Luqa Ġesu jiżewweġ dawn iż-żewġ esperjenzi, waħda li ġrat wara żmienu xi 40 sena wara l-mewt tiegħu fis-sena 70 il-qerda ta' Ġerusalemm mill-eżerċitu Ruman u l-oħra li għadna ma esperjajniex, ma għaddinix minna li huwa tmiem id-dinja li nafu aħna. Għal-bniedem ludi kif għedna il-qerda ta' Ġerusalemm hija propju qrib ħafna il-qerda ta' kollox. Tant kienet belt għażiża t-tempju, tant kien għażiż għal kull persuna ludija li l-qerda ta' dawn l-affarijiet eżiż tkun għal-jom jisu propju l-aħħar tad-dinja. Ħafna drabi anki aħna meta ngħaddu minn esperjenza kbira u trawmatika ngħidu kienet qisha l-aħħar tad-dinja. Imma d-dinja ma tkunx għadha spiċċat. Imma l-mulej jitkellem ukoll dwar it-tmiem ta' żminijiet li nafu aħna. Il-wissina ħafna drabi biex aħna nibqgħu bajnejna miftuħa biex aħna napprezzaw il-ħajja kemm hija għażiża, kemm hi prezzjuża. Imma fl-istess ħin ukoll f'tant taqlib u tant biża' jgħid dik il-kelma lill-komunità tiegħu u l-familja tiegħu. Meta jibda jseħħ dan kollu qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Nieħdu l-każ ta' Santa Katerina, din it-tfajla żagħżugħa sabiħa intelligenti li kellha tant opportunitajiet fil-ħajja, kienet ġejja minn familja nobbli, hemm tradizzjoni tgħid li kienet propju it-tifla ta' wieħed mir-rejiet. Imma u kellha wkoll l-opportunità li tiżżewweġ il dan li mbagħad sar wieħed mill-imperaturi jew miċ-ċesari propjament ta' żmienu dan il-Massiminu Daja.
Imma hija għażlet il-lealtà tagħha lejn Ġesu. Hemm tradizzjoni li tajt li iddeċidiet li ssir nisranija ta' 14 sena. Kienet deċiżjoni tagħha li ssir ta' Ġesu, tkun ta' Ġesu. U 4 snin wara ħallit ħajjita biex ma tiċħadx lil Ġesu. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. U ma jaqtaw la rasa. Katerina x'ħasset, x'ħasbet, x'kien hemm fil-qalb tagħha. Tgħid ftakret fil-kelma ta' Ġesu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Bl-interċessjoni ta' Santa Katerina nitolbu ħafna għal parroċċi dedikata għalila, għal tant kappellel li jinġabru fihom il-komunitajiet tagħna dedikata għalila, u nitolbu wkoll biex aħna inkunu konvinti li il-ħajja ma' Ġesu tagħmel sens, ma tmux kontra r-raġuni, tmur li hemm ir-raġuni, imma xi ħaġa ta' erfu għal kbir, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfajliet kollha tagħna biex bl-interċessjoni ta' Santa Katerina jagħmlu l-aħjar għażliet f'ħajjithom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha tagħna biex bl-interċessjoni ta' Santa Katerina ikollhom il-fejqan li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Santa Katerina u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li tkun ta' ġitalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnatfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju ta' Santa Katerina niġġeddu nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex Santa Katerina ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xira lil tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u s-saħħa lil munieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Quddies, Quddies, Quddies. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet,
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull tusija. Għaddi salik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' Santa Katerina Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi,
Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla. Dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej din it-qarbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li għaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Santa Katerina inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu fil-għena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta bdiet it-tieni sena tal-proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inaqgħtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għat-tfajliet kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti bis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim għalik ammen. Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Glorja ammen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet il-qaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw
Fil-ħames misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-ħajt. Missierna li inti bismewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan għall-wied ta' dmuħ. Mela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-għaġeb. Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minnaħ l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisoqqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Santa Caterina Verġni u Martri. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem mażis tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbierek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.